Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Dun Pawl Cardona. Ħuti, illum il-Knisja tagħmel il-festa, it-tifkira tal-Isqof San Nikola. Aħna ħafna drabi nafuh bħala Father Christmas. Imma Father Christmas ġie fuq dak li kien jagħmel San Nikola. Minn hemm diet it-tradizzjoni għaliex San Nikola kien jagħti karità u jiġbor karità u jgħin il-ħafna tfal foqra. Ejjew nitolbuh il-mulej biex lilna anke bħal San Nikola ikollna l-kapaċità li naraw u ngħinu l-fqir. Però nixtieq ngħid kelma, il-faqar mhuwiex biss eżies kif konna naħsbu min m'għandux flus. Il-faqar qiegħed f'min qiegħed ibati. Il-faqar qiegħed f'min qed iħossu waħdu, minsi, abbandonat. Il-faqar qiegħed f'min min qed iħoss in-nuqqas li huwa maħbub. U għalhekk ejjew nitolbu hekk biex f'dan l-avvent aħna wkoll li nkunu għajnejna miftuħejn lejn il-foqra ta' żminijietna. Kif kien bajnejh miftuħa San Nikola lejn il-foqra ta' żmienu. Ma ninsewx ukoll għandna ħafna faqar spiritwali. U tajjeb li nitolbu għal dan biex il-kol kemm aħna nistanew nikbru fl-għarfien tagħna tal-kelma tal-mulej. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew għalhekk ħuti nitolbu maħfra għal ħtijetna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Niċċokontana mulej, nitolbu l-ħniena tiegħek biex bit-talb tal-Isqof San Nikola tħarisna minn kull tiġrib u tmexxina bla tfixkil lejn is-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dakinhar jagħmel il-mulej tal-eżerċiti għal poplu kollu fuq din il-muntanja. Mejda bi kelfin, mejda b'imbejjed ħelwa, blaħam imsemmen bil-mudullun u mbejjed fini. U jċarrat minn fuq din il-muntanja il-velu li kien jagħti wiċċ il-popli kollha. Għata li kien jaħbi kollha kemm huma il-ġnus. Jeqret il-mewt għal dejjem, jixxotta sid il-mulej id-dmuħ minn fuq kull wiċċ u jħassa l-lajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha għax il-mulej tkellem. U dakinhar jgħidu dan hu Alla tagħna, fih ittamajna li salvana. Dan hu l-mulej li fih ittamajna, nifirħu u nitennew bis-salvazzjoni tiegħu. Għax il-mulej tinżel minn fuq din il-muntanja. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni ħdej l-ilma
fejn is-sriħ jieħodni, hemm u jrejjaqni. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqal jekk nimxi f'wied mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Intħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kaċċi tiegħi tfawwar li. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Miegħi, iva, jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti. U nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Nqumu għall-Evanġelju. Ara, il-mulej ġej biex isalva lill-poplu, ħenjin dawk li huma lesti biex jilqgħuh. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu mar ħdejn il-baħar tal-Galilea, tala fuq għolja u qgħad bil-qiegħda hemm. U bdew resqejn lejh ġemat kbar ta' nies li kellhom magħhom tzopop, omja, persuni b'diżabilità, imbikmin u ħafna oħrajn. Edu għomlu friġlejh u fejjaqhom. Hekk li n-nies kollha baqgħu mistaġba meta raw l-imbikmin jitkellmu, il-persuni b'diżabilità qawwijin u sħaħ, it-tzopop jimxu, l-omja jaraw u bdew jagħtu glorja lill-Alla ta' Iżrael. Ġesu sejjaħ id-dixxipli tiegħu u qalilhom: nistassarhom lil dawn in-nies għax ġajilhom 3 ijiem miegħi u m'għandhom xejn x'jieklu. Ma rridx inħallihom imorru sajmin li ma jmorrux iħosshom ħażin fit-triq. Qalulu d-dixxipli: f'deżert bħal dan minn fejn se nġibu ħobż biżżejjed biex inxebbew kotra kbira? Ġesu staqsihom: xi kemm għandkom ħobż? Qalulu: 7 u xi ftit ħut żgħir. Imbagħad qal lin-nies kollha jinxteħtu bil-qiegħda fl-art: ħaj 7 ħobżiet u l-ħut, ratt il-ħajr, qasamhom u tawhom lid-dixxipli u d-dixxipli newluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xeba u ġabru l-bċejjeċ li fadal 7 ħfief mimlija. Il-kelma tal-mulej. Ħuti eżies qegħdin f'dan iż-żmien għażiż tal-Avvent. U nixtieq ftit niċċaralkom u nfisser xi ħaġa ċkejkna qabel niġu għall-Vanġelu. L-Avvent mhuwiex biss żmien ta' preparazzjoni għall-festa tal-miliet, imma huwa żmien liturġiku li jenna nitħejjew għall-miġja ta' Ġesu. Aħna maħniex nistennew li Ġesu jerġa' jitwielet tarbija f'Betlem. U għalhekk nixtieq nistedinkom biex toqgħodu attenti għall-prefazzju. Għaliex il-prefazzju huwa ċar li ngħidu f'din il-quddiesa. 2000 sena ilu Kristu ġie fis-sura f'qajra ta' bniedem, imma aħna qegħdin nistennewh jiġi biex idaħħalna miegħu fil-glorja tas-sema.
Għax meta ġieb is-sura tagħna ta' bniedem huwa fejjaqna u tagħna l-fidwa billi hu miet għalina. U għalhekk il-qari tal-lum imbagħad l-ewwel żewġ teħdut huma proprju biex iġaluna jistidnuna inħejju ruħna biex il-mulej Ġesu aħna n-nies tat-tieni miġja. Infatti aħna x'ngħidu fil-quddiesa nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Mena jien bħalissa f'dan iż-żmien li qed ngħix dalgħodu jien irrid inħabbar bħajti u nuri l-ferħ tiegħi u it-twemmin tiegħi li jiena nemmen li frott il-mewt u l-qawmien ta' Kristu jiena salvat, il-mulej fejjaqni. U għalhekk jiena bil-ħeġġa qed nistenna li narah anke b'wiċċ imwiċċ. Imma dan l-avvent hemm il-miġja tan-nofs, dik li aħna nsejħula l-miġja tan-nofs issa, illum. U l-Vanġilu li għadna kemm smajna jurina ċarru tont kif aħna nistgħu niltaqgħu ma' Ġesu. L-avvent huwa żmien li lili jenni niftaħ dari għal Alla. Imbagħad it-tieni parti tal-avvent iva inħarsu lejn dawk il-persuni biex minnhom nitalmu nistennew lill-mulej, il-persuni tal-ewwel miġja. Ġwanni l-Battista, Elisabetta, il-Verġni Mbierka, San Giuseppe, ir-Rajja. Kif dawn il-persuni għarfu lil Kristu, hekk ukoll jiena u int jeħtieġ li narfuh. U għalhekk eżies, ejjew ma nħallux id-dinja tal-jenana bir-rigali u bit-tiżjien. Irid ikunu dawn l-affarijiet, imma hemm xi ħaġa iżjed importanti. Li jiena ikolli għajnejja miftuħa biex nara fil-mulej preżenti f'ħajti. Li jiena jkolli l-qawwa li l-mulej niftaħ li daru. Li jiena jkolli l-kuraġġ li jinsib momenti fil-ħajja tiegħi ta' kuljum fejn jien nieqaf u nitlob nitkellem ma' Alla. Il-Vanġilu tal-lum jibda l-ewwel qabel kollox b'dawn il-mirakli li jagħmel Ġesu. It-sopop jimxu, nies imbikma jitkellmu, persuni b'diżabilità qawwijin u sħaħ, l-omja jaraw. Ma rridux naraw fihom dawn sempliċement miraklu fiżiku, imma huma l-mirakli spiritwali tal-ħajja tagħna. It-sopop jimxu. Ħafna drabi insibu diffikultà biex jien inħalli dari u nimxi lejn id-dar ta' Alla. Noqgħod insappab bil-mod nitlajja. U iwa, u dak is-sombat nisma' l-quddiesa immissa għandi x'nagħmel u nġibu 1000 skuża. L-omja jaraw. Ħafna drabi kif kien iħobb jgħid Sant Wistin, Kristu jgħaddi u jien ma nintebaħx bih. Ħafna drabi Kristu jgħaddi fil-ħajja tagħna. Xi drabi anke permezz tal-ġar tiegħek, permezz ta' martek, ta' żewġek. Kelma u ma nintebaħx li l-mulej hija tikellemni. Ħafna drabi ma narax il-persuna tal-mulej Ġesu fil-fqir, fil-batut, fil-marit, fl-anzjan li m'għandu ħadd min idur bih. Dawn huwa l-avvent eżies. L-avvent jistedinna biex aħna mill-ġdejt inkunu tassew umani fix-xebħ ta' Kristu.
Għalhekk aħna Kristjani. Imbagħad jagħlaq u dawn kollha bdew jagħtu glorja lill-Alla. Il-mulej qed jagħtini dan iż-żmien tal-Avvent biex jien infaħħar lill-Alla. Biex imbagħad naraw l-opra kbira ta' Alla li hija l-Ewkaristija. Ġesu li jitma' il dawn in-nies. L-Ewkaristija ssir għalina l-għejxien tal-ħajja spiritwali tagħna. Ejjew nagħtu valur anke s-sagrifiċċju tal-quddiesa. Ejjew inħejju ruħna tajjeb għall-quddiesa, mhux l-aħħar minuta. Ejjew insibu mumenti anke meta tmur lejn darek bi Kristu fik għax tqarbint. Kompli jint f'darek, faħħar il-preżenza ta' Alla. Kompli jint x'in toħroġ mill-bib tal-Knisja, int ukoll sir ħobs maqsum, Ewkaristija għall-oħrajn. Dan hu n-nisrani, dan hu li għandha bżonn id-dinja iżjed. Id-dwal u t-tiżjien jgħaddu. Imma min iseb il-Kristu f'ħajtu ma jispiċċax, jgħix għal dejjem u jibqa' jarah anke fil-glorja tas-sema. Umu bil-wifqa, il-mulej ġie toħnina mill-folol bil-ġuħ għal-kelma tiegħu u għal-fejqan fir-ruħ u l-ġisem. Ejjew nitolbu biex il-mulej lilna wkoll idewwaqna mit-tieba u l-imħabba tiegħu. Ngħidu flimkien uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Għar-rajja tal-Knisja biex jaqdu bil-ferħ lil poplu nisrani billi jwaslulhom kontinwament il-kelma tiegħek, ir-rekonċiljazzjoni tiegħek u l-Ewkaristija. Nitolbu. Għal ħutna l-bnedmin, partikolarment persuni tal-art imqazza li qegħdin jgħixu kontinwament fil-biża tal-gwerra, l-vjolenza u l-mewt, biex int mulej tixxotta dmuħ tagħhom u s-setanin tal-art jaħdmu għal waqfien minn kull gwerra. Nitolbu. Għal ħutna li għandhom xi diżabilità fiżika u għal dawk li jiddedikaw ħajjithom għas-servizz ta' dawn il-persuni. Nitolbu. Għalina il-koll biex ikollna l-fiduċja fil-qawwa ta' Kristu li ġej biex ifejjaqna u jiftħilna għajnejna għal preżenza tiegħu. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Ejja mulej biex aħna nistennew ħalli niċċelebraw bil-ferħ it-twelid ta' ibnek, inti tfejjaqna bin-niket taħtijietna u tfarraġna bil-kelma tiegħek u bl-ikla Ewkaristika. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-mulej Alla li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Nikola biex bihom naqilgħu il-għajnuna u l-ħniena li aħna nittamaw minn għandek bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus Jedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-djar il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għolej tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewwient mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi jireġerad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-medmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu
kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawijiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina l-lum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru li minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrid, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jiddawk li huma bistiedra għall-ikla tal-ħaruf.
Jeħuti jnozzu dan iskiet ta' wara tqarbin. Jew fi skiet ta' qalbna jinfaħru lill-Alla tal-li sar għalina il-ħobs fil-mixja tagħna lejn is-sema. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna tajjixna bil-ġisem qaddejs u d-demm għażiż ta' ibnek. Għamel li niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa. Bi Kristus Siedna. Hekk nixtieq inħeġġiġkom għal żewġ affarijiet importanti f'dan l-avvent. U għelu qabel kollox, hekk tajjeb nistedinkom intom partikolarment li tiġu kull nhar terba hawnhekk f'dan is-santwarju u nhar ta' Sibt, kull nhar terba u kull nhar ta' Sibt fit-8:15, jiġri kemm tiġu kwarta qabel, qegħdin ngħidu flimkien is-salmi. Is-salmi huma l-istess innijiet li bihom Kristu flimkien mal-Apostli u l-Verġni Marija kienu jfaħru lill-Alla. Kemm tkun xi ħaġa sabiħa hekk, bl-istess kliem, aħna nagħmlu t-tifħir tagħna lill-Alla. Is-salmi huma miktubin ħafna minnhom anke mill-profeta David. Ħafna minnhom is-salmi juru id-dieqa, il-biża', il-qtieħ il-qalb li jkun għaddej minnhom il-bniedem. Imma mbagħad dejjem jispiċċaw bit-tama tal-bniedem falla. U għalhekk dawn it-talb li lna jenna dejjem ninfetħu iżjed għal preżenza ta' Alla f'ħajjitna. U għalhekk inħeġġiġkom, żommu dan l-appuntament f'dawn il-jiem tal-Avvent. Kull nhar terba u kull nhar ta' Sibt fit-8:15 ta' filgħodu ngħidu flimkien it-talba tas-salmi. Imbagħad il-festa tal-Immakulata nhar il-ġimgħa. U għalhekk bitħejjija għal din il-festa għażiża tal-Madonna hawnhekk f'dan is-santwarju il-ħamis lejliet il-festa fis-6 ta' filgħaxija ikun hawn velja qasira li jimbagħad titkompla bil-quddiesa fis-6:30. U għalhekk inħeġġiġkom biex tiġu nieħdu sehem f'din il-velja fis-6 ta' filgħaxija. Il-quddies imbagħad il-ġimgħa nhar il-festa tal-Immakulata Konċizzjoni jkun hekk fis-7:30, fit-8:30 u fil-10. Fil-għaxija imbagħad fis-6 ngħidu flimkien it-talba tal-għasar u fis-6:30 ikun hawn il-quddiesa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.